Giuseppe Perini, l-anzjan ta' 89 sena li miet f'Ottubru li għadda fl-isptar Mater Dei, 15 wara li kien involut f'inċident ma' resident ieħor f'dar tal-anzjani privata fil-Fgura, miet wara li daqqa qawwija f'sidru kkaġunat lu ħsara fil-pulmun u dan wassal l-infezzjoni fil-pulmun u l-bronki. Dan joħroġ mill-proċess verbal tal-inkjesta maġisterjali dwar il-mewt ta' Perini. Il-każ seħħ hawnhekk residenza San Giuseppe triq il-Kuluvert hawnhekk il-Fgura. L-inċident żviluppa propju fis-sitt solar tal-blokka nhar fl-għodwa ta' 14 ta' Ottubru illi għadda x'kienu xi 6:15 filgħodu. Mill-inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Joe Mifsud joħroġ li l-ewwel ma ntebbħu li xi ħaġa ma kinitx f'posta kienu l-carers. Semgħu taħbit mal-bib tal-kamra 616 fejn kienu jgħixu żewġ anzjani. Meta daħlu sabu l-allegat aggressur imqajjem fuq is-sodda tiegħu min-naħa l-oħra Perini kien maqful fil-kamra tal-banju kien hemm anke mejda li kienet tettalaq propju l-aċċess tal-bib u ma setax joħroġ minn hemm. It-tnejn weġġew ħafif. Perini kellu tbenġil f'diversi partijiet f'ġismu, inkluż f'wiċċu, fon u f'sidru, filwaqt li l-allegat aggressur kellu bosta grif superfiċjali. Perini ttieħed Mater Dei fejn sarulu CT scans tal-moħħ u tal-għadam tal-wiċċ li rriżultaw normali u ġie rilaxxat. Ftit tal-jiem wara iżda reġa' ddaħħal l-emerġenza. Saħħtu qalbet allar, ħariġlu fost l-oħrajn ksur fil-kostilji. Skont l-inkjesta, Perini kellu d-demenzja. L-istess l-allegat aggressur li minħabba din il-kundizzjoni kien ilu bi problemi ta' mġieba. Minħabba fekk ir-raġuni tal-aggressjoni mill-inkjesta ma toħroġ. Apparti dan ir-riżulta li kameras ta' sorveljanza fuq il-post m'hemmx. Perini miet fit-28 ta' Ottubru fl-Isptar Mater Dei, ftit sigħat wara l-instab mimdut wiċċu l fuq sodda tal-Medical Assessment Unit 1 b'maskra tal-ossiġnu imwaħla ma' wiċċu u mitluf minn sensieħ. Il-Maġistrat inkwirenti Joe Mifsud ikkonkluda li l-każ kien wieħed sfortunat. Iddikjara li l-kundizzjoni ta' saħħa u l-età menux fit-trattament li Perini ngħata b'tant għożża u professjonalità mill-operaturi tas-saħħa kollha li kienu involuti fil-każ. Fil-konklużjonijiet tiegħu innota wkoll diskrepanzi bejn dak li qalet mart il-vittma fil-programm Popolin fuq TVM u dak li riżulta mix-xhieda dwar il-każ. Iddikjara wkoll li d-dimensja hi realtà fis-soċjetà. Semma riċerka tal-professur Charles Sherry f'dan ir-rigward u rrakkomanda li jittieħed kont ta' dak propost b'mod speċjali dwar l-isfidi b'rabta ma' din il-kundizzjoni.